Nilqawkom magħna rġajna għadda jannar u tħanna nkassa fi frar u għadin fil-ġranet tal-karnival. Xi tgħid Nil? Tal-karnival farallu, imma ġej, għax għandek il-birthday. Ekku, allura proset. Għadda l-ħabib tagħna Nil jala l-snienu u l-ura. Għoxin għala ħafna grazzi għal il-lum bil-inawguralu. Nawguralek, ħabib. Awguri. Rajtek diħel b'kaxxa kbira, ġbirek trid tista' toħroġha issa. Tista' toħroġha. L-edek għal-wara. M'hemm xejn ġifieri. Għal-wara ma m'istax ngħidlek x'fija Nil. Isma' Nil, ara taf x'din, ħana nibda bil-mistoqsija tat-telefon illum jien. Liema hu l-unu kuċ ċereali imkabbar u jieqaf l-ilma, ġifieri dan joħroġ mill-ilmekka. Ejja. Ara għandek ir-ross, il-qam jew x-xajr. Ara ma tgħidilix. Ebba t-risposta fuq 50-6-1-50-6 u kull messaġġ jiswa 58 ċentesmu. Tani. Ejja. Jiena ħajlek waħda jiena. Le ħalajt jien xħajrbu, uħkwit. Mela, kull min jipparteċipa għandu ċans li jirbaħ voucher minnant Maple u voucher jħor bi prodotti minnant President Wikla għal-tnejn grazzi għal-Aron City Fold valur ta' 82 euro. Issa. Nejlek jiena. Ejt li nejlej għandik nejlek. Nejlek jiena il-risposta. Il-risposta mur fuq Facebook. Għamil like. U għara daqxej, kem tista tirbaħ affarijiet għaliex fuq Facebook palissa tista tirbaħ sa 247 euro frigali u tirbaħ ġifieri filter sa l-ilma, microwaves, hampers. Idħol fuq Facebook u nidruġu kaħna tinkwetax. L-importanti tagħmel like fuq il-page anke la. Daqsekku. Nitfgħu kilbarra le hemmhekk għandna nagħmlu lek. Jiġifieri sempliċiment kemm titlu fuq il-Facebook page tagħmlu like jew tixxer jew xi ritratti minn tagħna u aħna nieħdu ħsiebkom u wara x'hemm bosta regali sbieħ. Nqasmu, letteralment inqasmuhom. Mela magħna għandna lil-ġonri ġallu, għandna lil-ġonni ilu kol qed nipprepara jien. Għax kultant teħer it-naddi minċertu. U x'ismu, u ma nżomx id-distanza. Mela, jien l-lum pratikament ħanam lilkom żewġ riċetti għabbażi taċ-ċikkulata. Fil-fatt għandi ħafna prodotti taċ-ċikkulata fuq il-mejda. U għandi anke xi gallettini preparati flimkien ma xi għaġina wkoll, għandi żewġ titwaġen hawnhekk preparati. L-idea tiegħi llum li nagħmlu għaġina taċ-ċikkulata, kemm nagħtikom riċetta tagħha, din pratikament hija l-istess metodu kif għamilna l-għaġina ħelwa fil-ġimgħat li għaddew, qalbu l-paġna ta' Facebook, issibu l-metodu hemmhekk żgur, bid-differenza li nżiduha l-kokkodina bħala parti mitqiq u mbagħad għamilna minnha dawn it-tip ta' gallettini. Għalxiex, għalx l-idea li għandi l-lumi li noħolqu Prinjolata imma ta' ċikkulata. Flok tkun Prinjolata bajda ħatkun iktar mafusa fuq ċikkulata. U mbagħad ħanagħmel bl-istess ħaġina ħanagħmel dawk il-kannoli illi trajnihom kemm-il darba fil-ħminet tad-dulċiera Maltin. Dawk il-kannoli ta' ċikkulata bl-ġina ta' ċikkulata. Hija ġina li ma naqluhiex prattikament l-qisien huma l-istess bħal ma nagħmel fl-ġina ħelwa dik ta' li ngħidilkom ratio ta' 6-3-2, ġifieri 600 gramma dqiq, 300 gramma butir u 200 gramma zokkor, u mbagħad inżida żewġ bajtiet naqa vanilla. F'dan il-każ naqqast 50 gramma dqiq u żid ta' kokkodina u jirriżulta f'din it-tip ta' ġina ta' ċikkulata. Issa, peress li rid għall-Prinjolata preparajt waħda qabel għattajta skużawni gallettini u dik sajjarta biex ovvjament infarrakhom u mbagħad naqadhom bil-butter cream taċ-ċikkulata. Hawnhekk fuq in-nar għandi ukoll il-krema qiegħda tali u nitfa' żewġ pakketti ċikkulata skura. Waħda ħankun qed nagħmel ganax illi biha ħanimla il-kannoli u l-oħra ħankun qed nagħmel ganax illi biha ħaniksi u nżejn il-Prinjolata. Daqqa waħda għandi bżonn nidrob xi 600 gramma ċikkulata skura. U għandi bżonn nidrob 200 gramma ċikkulata oħra li darba mingħajr krema jew ħalib imma direttament ġol microwave. Mela dawk nista' nwarbuhom u għandi biċċ oħra hawnhekk illi ħadd mur fil-microwave. Dina ħadd tiddewweb għaliex ħadd tkun qed tittuża ġol butter cream. Butter cream li ħankun qed nużaw fir-riċetta tal-Prinjolata aktar tard. Ista, sa dan it-tant, ħandur biex il-lestu il-kannoli. U norikom pratikament x'iridu nagħmlu. Hawnhekk għandi l-forom tal-kannoli, li dliktom tilka żejt ħafifa ħafna. Daqsxejn napkin u mbagħad timsku biha.
Hawnhekk għandi l-aġina taċ-ċikkulata. L-aġina taċ-ċikkulata diġa tajtkom ir-riċetta, nfakkarkom li għattilkom li għandkom 600 gramma dqiq, neħu 50 gramma minnhom u żidwa kokkodina f'dal-każ u mbagħad tagħmlu 300 gramma butir ma' 200 gramma zokkor fil-magna u jitħabtu bil-pala. Wara żżid żewġ bajdiet, daqsxejn l-essenza tal-vanilla u mbagħad fl-aħħar taqduhom bil-taħlita ta' dqiq u l-kokkodina. Taraw bħala dqiq qed nagħmel vera ftit ma nixtieqx li ċ-ċikkulata inħammiġa nħalli dak il-kulur sabiħ taċ-ċikkulata jġider u bħala ħxuna qed nitkellmu jisnu qed nitkellmu qed ieħor xi 5 mm miftuħa. Siju darmani. Aj dawi tiegħi. M'għandek xi pinsel ħdejku? Pinsel ma naħseb li tinbajja tiegħu. Naf, forsi qed tagħmel xi xogħol ta' maintenance. Għandi xi tnejn da. Nkejlu da ċirka. Il-kuġin għandu, il-kuġin. Il-kuġin ġiljan. Mela, kuġin. Naqra zaħira ħali, naraw jekk iċ-ċirku ġbir biżjed fil-każ inkabru il-kater. Mela, pratikament tajna disk tal-aġina, naqdu ftit il-forma tal-kannol, nipressaw ftit u nresku il-xoffa ma' xuxin. Mbagħad nirrumblaw il-kannol u hekk għandna il-kannoli taċ-ċikkulata. Sempliċi ħafna, nifakkarkom l-importanti li tagħmlu l-aġina tħalluha tiksaħ daqsxejn, tħabtuħx ħafna l-butir ħalli l-aġina ma tkunx radba ħafna u l-parir tiegħu li qabel issajrhom ittuhom imqar 20 minuta fil-friġġ ħalli l-aġina tilħaq tis-soda ftit. Temperatura ta' 175 grad għal madwar 10 minuti. Pratikant imbagħad kulma nkun qed nagħmel biex nimlihom, hawnhekk qed indewweb 200 ml krema friska flimkien ma' 200 gramma ċikkulata skura u għandi 300 ml krema friska li tellajta għedha fil-friġġ tiksa. La darba ċikkulata ddub fil-krema din imbagħad inkun nista' nżida ġol l-krema illi għandi għedha tiksa fil-friġġ. Pratikament dak ħajkun il-mili għal dawn il-kannoli. Nerġa' nfakkarkom biex trembluhom sempliċi ħafna. Importanti jaraw li kolkom il-forom notfa araw li wkoll li jkunu midlukin ħarira żgħira jiena jekk mhux ħarira żgħira tistgħu tagħmlu ħarira żgħira spray minn dak tan-non stick ukoll. Speċjalment jekk ukoll il-forom ġodda. Ħafna drabi jekk tkunu żgħidhom għall-kannoli tal-qali ikollhom dik il-lega magħhom li tkun biżżejjed kważi kważi li l-kannoli ma jeħlux. Minix qed nuża bajt biex naqgħad l-aġina ma' xuxin għaliex ovvjament il-bajt għandu tendenza li jaħlilkom mbagħad daqsxejn iktar mal-forma u tafu tkissruhom intom u taqlawhom għax ovvjament l-aġina tkun weħlet xi daqsxejn mal-forma. Ma bħalma taraw aġina taċ-ċikkulata verament sempliċi, kważi kważi anke bħala gallettini tittikel verament tajba. Dawn huma l-gallettini li sajjart li ħankun qed nuża l-Prinjolata aktar tard ta' kull ma ħankun qed nagħmluha li nfarrakhom u sempliċement nkun qed naqgħadhom bil-butter cream taċ-ċikkulata u nħawwarhom kif inħawru l-Prinjolata bil-frott hawnhekk għandi l-konfettura, ovvjament nkun qed nuża ċ-chocolate chips, l-skuri, għandi ċ-chocolate chips taċ-ċikkulata bajda u taħlita tal-ewsijiet ukoll. U magħhom peress taċ-ċikkulata ħankun qed nuża wkoll ftit qoxra tal-mandolina. U hekk jiena nista' nkompli għaddej bil-kannoli. Naħseb li minn naħa tiegħi jekk inkompli daw bil-kwiet, inti John fidejk John. Hekk jgħidu, mela, illum ser nagħmlu burger daqsxejn differenti. Burger li se nagħmluha fil-forn u ser nużaw bħala bann ser nużaw il-ħobża Maltija miż-żgħar. Alright? Mela, li ser nagħmlu ħanaqsmu l-ħobża min-nofs. Mela. Li ser nitolbok waħda jekk jogħġbok tistattin il-pinzel. Mela le. Jekk jogħġbok dejjem. Għax wasalt biex imbajat il-faċċata. Mela, li ser nagħmlu. Thank you. Mela, li ser nagħmlu. Ser inħafruha ftit minn ġewwa biex ma jkollniex ħafna qalba tal-ħobża. Għaliex din ser nimlewha bil-ġobon. Din importanti ngħidu jekk tkun tħobb il-ġobon ser toġbok żgur għaliex ser intuha doża daqsxejn mhux ħażin. Mela, ħaffirnija daqsxejn minn ġewwa daw tistgħu. Cheesy hija cheesy. Cheesy, cheesy ġej ix-xogħol vera. Mela, li għamilna hawnhekk għandna ftit butir maħlul
U ġofieħ tfajna f'dan il-każ jien tfajt fit-garlic garlic flakes ġofieħ. Xi nkun għadu sħun il-garlic flakes ħajjirtabu u jiġu rotob. Tistgħu anke tistgħu tagħmlu onion flakes minn flok il-garlic imma skontx tiggustaw. Magħhom ser inżidu ftit tursin u ser nagħmlu isu l-paste tal-garlic butter biex niftehmu. Li ser nagħmlu ser nidilku il-panina minn ġewwa. Sab tal-każ, peress li għandi l-garlic. Sa ta' skont kemm tiggustaw, jekk titfgħu ħafna ħadd iġikom iktar doma tat-tewm. Alright, issa. Imment ħadd ixwieħ ġonu xejn. Issa dan eżatt da ħajmur fil-forn. Ser ingeż ruħ fil-foil biex ma tinħaraqx minn barra u ser nitfgħu kollox fil-forn biex issir u jinħalli l-ġobon ukoll. L-istess idea li kont għamiltinna tal-kix mela ġandi. Meħtiex baħa, għax jien nħobb nuża ħafna il-ħobż Malti tajjeb waħdu. Unħobb nuża bħala qoxra jew ikun isu prodotti ieħor biex nuża ma' riċetta. Issa li ser nagħmlu, jiena llum ser nuża dawn il-burgers tat-tiġieġ. Dawn huma bil-cornflakes minn barra. U f'dal każ jiena diġà sajjartom fil-forn, tisaq li hom jew issajrhom fil-forn. Però f'dan il-każ jien diġà sajjartom fil-forn biex ikunu diġà saru. Issa nkomplu nikkomponu il-burger tagħna, hawnhekk għandi mozzarella u cheddar. Li ser nagħmlu ser nħaltuhom flimkien ħanieħu ftit minn naħa u ftit minn oħra ħalli tħaltu sew. Issa pratikament vera sempliċi, dan imbagħad skont kemm tiggosta, jekk tiggosta ħafna l-ġobon titfgħu ħafna, jekk ma tiggustawx daqshekk titfgħu kemm tixtiequ intom. Li ser nagħmlu saf tal-ġobon taħt, ser naqbdu burger u nżidu ftit ġobon ieħor fuqha. Ħa nagħmel żewġ saffi. Ħalli tiġi ħoxna mhux ħażin u tkun fija ikla minnha nfisha. Issa, l-istess ħaġa nagħmlu fuq, nitfgħu ftit ġobon. Issa wkoll importanti għalhekk nagħlqha bil-foil biex il-ġobon ma joħroġ kollu barra. Li ser nagħmlu, ser nagħtuha. Issa hawnhekk irid nafsuha ftit ħalli aħna nitfgħu il-laħam il-petis kollox ġewwa u tingħalaq, terġa' tiġi tieħu l-forma ta' ħobża pratikament. Issa naqdu biċċa foil. Saqt l-affarijiet biex ikolli fejn naħdem. Issa importanti wkoll il-qalba li neħejna di ovvjament mhux se narmuha għax ma narmu xejn. Issa jew tħalluha tinxef u tagħmlu breadcrumbs minnha, jew inkella mill-butir li jkun fadlilkom tistgħu titfgħu ftit butir fuq u tiġi garlic bread vera tajjeb. Mela il-ħobża ħanaħtuha hawnhekk. Jien inħobb intija żewġ saffi ta' foil biex hi tkun marsusa sew. Għax jekk titfgħu waħda biss taftolilkom il-fuq. So biex inżommuha daqsxejn taħt kontroll. Mela, forn jaħraq kemm nitfgħuha ġol forn u mill-ħobża tiegħi ser ngħaddu għal seħibna nil. Proset, mela, hemmhekk qed irremblu l-ħobż, tajjeb. Naħseb li jafar minn qed irremblu l-ħobż għax hawn xi ħadd hawnhekk. Tlilna kollox imma nsomma. Mela, ħa nibda l-ewwel riċetta tiegħi li għandi da l-isrer tat-tiġieġ. Għandi ftit paprika, tnuża smoky paprika. Kolkom smoky għalmenu tużaw sweet, min jef il-vedek tużaw spicy, skont kemm tħobbu intom, però ovvjament. Smoky nħobbet nuża, infatti li qed nuża. Ovvjament, żgur mhux ħadd itfgħu hot paprika, dal-każ cayenne pepper jew hekk dal-ammont li qed nitfgħu jiena. Mela, jien ħobb nużaħħa barra t-toma u kollha l-kulur toġobni, kieku dik il-kulur sabiħ. Mela, ħanħalla ta' fiż-żejt. Tajjeb mela, innutaw, żejt fil-grilja m'għandi xejn. Tajjeb tista' tkun forsi barbecue wkoll, jew inkella forsi tfawa taħt il-grilja fil-forn ukoll, tista' wkoll. U issa kemm aħna nagħmel u ħanxawa ta' ftit minn żewġ naħat. Mhux ħassir li fuq il-grilja,
Żgur mhux ħassir li fuq il-grill, ja? Ġifieri, li ħan għamel kemm inti jaf ftit kulur. U mbagħad inkompluha fil-forn għax l-istess ħin huwa bżonn li inkom tibqgħu tarawna fl-istudio. Nillimitaw daqsxejn id-duħan. Grazzi Nik. Welcome, welcome. Speċjalment ta' tisma' l-apprezzament ta' sħabek. Laqqas itik li ma tagħmilx xi mossa bħal din. Issa, maħħa ħnagħmel ross li ħansajru fl-istokk. Tajjeb, però ħanuża ħwawar daqsxejn varjati, ħanuża l-larinġ, ħanuża s-salvja, ħanuża l-ġews, anzi ħanuża proprjament aħli ta' sħiħa ta' nazz. Mela, però ħanibda ir-ross toqlija ta' basal u tew u wkoll ftit mixed spice. Mela, nitfa' l-basal u tew. Meta tkunu tagħmlu għal il-biċċa tax-xogħol, tal-ġluħx daqshekk il-proċess, jien qed naġġel il-għaliex ovvjament inkurt inlaħħaq mal-ħin biex nirukom l-istadji kollha. Mela, ftit butir hemmhekk u ftit żejt. Ħajja ftit mit-tnejn. Mhix dak il-ħxejjex jeħu jibdew jieħdu. Mhux kulur ta' jixorbu pratikament ix-xaħmijiet iridu. Jiġu trasparenti. Mela, tiġix issa tgħid. Ekku. Nibnihom. Issa, ħana ti taqliba ir-ross. Anzi, il-mix spice l-ewwel. Importanti li l-mix spice, meta tużaw l-spices, dejjem tuhom tissira u taqliba fix-xaħmijiet. Ħalli ma jiġix ma tħossuhx imrammel barra hekk it-toma tiġi iktar kif jgħid sieħbi. Tispikka, inkorporata, inkorpora aħjar. Le, le, di tispikka nik. Tispikka ħajja, mela. Issa, ħanitfgħu ir-ross. Taf x'inhi tispikka nik. Eh, mela, mela, bħal meta jkollok eżempju l-aħmar eżempju fuq l-iswed. Nagħtu mod, jispikka. Bravo Nik. Happy birthday Nik. Grazzi, grazzi, grazzi. Tal-waqt sieħbi għadha. Ejdinna kemm għalat, Nil, ejdinna. Taħtih il-present. X'inhu? Ejdinna kemm għalat, ħallik mill-present, ikun kwiet int. 40 għandi, 40. Għamilu waħda bi tlieta tiġi tlielu. 40 għandi ħabib tiegħi. 40 għalat. Le għandi 40, għadha jkollu 41. Kemm għadek żejt. Kemm għadek żejt. Issa, invita abjad. Għandi issa ntuħ l-istokk tal-ħaxix, mela. Però flok ħantih l-istokk hawnhekk fl-ilma. Ħantih l-istokk għandi liquid cube. Ħantih ulu hawnhekk. Sorprendejtni Nik. Xiex, għalxiex? Ġejt tgħid li għandek 40. Għalxiex? Skant tal-makeup x'hemm kemm jagħmel differenza me. X'makeup, ma għandi makeup. Kont għaskont ngħid għandek 40 jien. Tara hu qed tagħmel x'ikolli ngħaddin. Sweet 16 kont ngħid. Mela. Waraq tar-rand. U ovvjament ħanasar ukoll il-meraq. Għadu attenti miż-żerrija. Ekku. Tistgħu biex iżidu wkoll it-toma wkoll tidħol qoxra hemm issir. Issa. Għan zejt misħu u mux sok il għalix l-istok ġatajtu l-liquid u għan ħalli jemmek il-misħun bil-mod il-mod biex nżidu skont kemm ikolli bżonn. Mela, it-tiġieġ imur fil-forn. Ir-ross ikompli jsir u intom tmorru ftit reklam. Dejna ħriġna l-ewwel furnata ta' kannoli hemmhekk, għandna l-kannoli taċ-ċikkulata li jorejtkom. Isma' mela kemm jinsibek tagħmel. Ngħidlek ara, dik il-lotta ġina ta' 600 gramma fadalli nofsa. U għandi din 632, di bjem id-ratio tal-ġina ħelwa. Issa l-istessa ġina mbagħad
użajnija biex namlu l-prinjolata taċ-ċikkulata. Mela, pratikament, għattajnija buttuni mdaqsinek u batatin inkisruwa biex ovvjament ikun il-mili tal-prinjolata. Sadattant, ħallat żewġ abjett tal-bajd ma' 100 gramma zokkor li huma parti mill-xkuma li konna bżonn biex nużawġu l-buttercream taċ-ċikkulata, dika tista' distri hemmhekk għandna żewġ abjett tal-bajt flimkien ma' 100 gramma caster sugar u diddarbet nuża l-icing sugar. L-icing sugar dieħel mal-butir biex noħolqu l-buttercream. U l-buttercream qed nagħmluha taċ-ċikkulata. Nfakkarkom li fl-ewwel slot dewbna tliet tipi taċ-ċikkulata. Għandna tnej fit-taġen hawnhekk li għamilnihom maqsumin apposta għaliex waħda ħad intuża biex tiksil prinjolata u l-oħra tibret biex tidħol ġol krema għall-mili tal-kannoli. Mbagħad daħħalna biċċ oħra fil-microwave li dewwibniha għaliex ħaddin ħankun qegħdin nużawha ġol buttercream. Il-buttercream li pratikament ħankun qegħdin nużaw biex naqdu l-prinjolata tagħna. Dik naħseb għandha bżonn tidħol għal madwar 30 sekondi oħra. Mela, nerġa' nduru lejn il-buttercream. Għandi 300 gramma icing sugar flimkien ma' 200 gramma butir, daqsxejn vanilla u ftit qoxra ta' mandolina. Il-mandolina ċ-ċikkulata jagħmel verament toma tajba. Issa mbagħad quddiemi għandi l-komplement tal-ingredjenti li ħajkunu għadin jitlu fit-taħlita kif ukoll iżejnu l-prinjolata. Għedtilkom li ħankun qed niksija bil-ganax. Mhux ħikun qed niksib li xkuma bajda. Imma mbagħad hawnhekk għandi l-buttons taċ-ċikkulata li ħankun qed nuża ftit minnhom fuq ġewwa, ftit minnhom fuq barra, tistgħu tagħmlu xi shavings taċ-ċikkulata wkoll pereżempju. U mbagħad għandi wkoll iċ-ċirasa l-konfettura kif ukoll taħlita tal-ewsijiet. Mela, ħantfgħu l-krema ddur, pratikament irridu nħolqu buttercream. Hawnhekk daqsxejn li ker jagħmel tajjeb ħafna wkoll. Xiftit liker tal-lews, jew xi daqsxejn brandy tagħmel tajjeb ħafna. Anke xi daqsxejn dark cream jagħmel tajjeb. Skont kemm triduha qawwija t-toma tal-xorb. Ma jdilna ddeċidi għax. Hawnhekk għandi naqa' liker, ħa naraw. Intlif fil-barina nfittex. Ħa naraw x'għandi, nik, ħa naraw xi prof dal-barmen. Tal-lews dan. Daqsxejn liker tal-lews hemmhekk. U nħallu l-krema tirtab kemm jista' jkun. Sadattant, kompli nfarrak il-gallettini, m'iniex qed nitħanhom b'xi magna, ma sempliċement qed inkissirhom bidejja għax irrid li jibqgħu li biċċiet imdaqsin ukoll, apparti li jkolli l-frakk, apparti li jkolli trab. Din it-taħlita ta' krema flimkien ma' l-xkuma għandha tkun biżejjed biex taqgħet lill-prinjolata tiegħi fil-forma tradizzjonali tagħha. Iżda mhux did-darba imma mhux bil-gallettina tradizzjonali tagħha. Għaliex ħafna drabi l-prinjolata mhux ħafna drabi ssir bil-gallettina bajda. Però ħsibt illi minħobb iċ-ċikkulata u ma jħobbx il-prinjolata did-darba naħseb illi ikun naqra tantat li jduqha. Partikolari u prinjolata? Jiena ngħid għalija nħobba wisq. Issa jiena ma nix daqshekk għalija. Niċċekkjaw il-kannoli. U ma ħirġin mill-forn. Mhumiex se jkunu għadin ibsin ħafna l-aġina tkun għadha tinħass li hija ħarira żgħira radba però mill-qiegħ qed-torini li saret. Mela dika nista' noħroġhom ukoll. Il-buttercream għaddejja li xkuma lesta nibda nżid l-ingredjenti li ħajħawru il-prinjolata kif tilkom il-buttuni ta' ċikkulata bojot, kif ukoll il-buttuni ta' ċikkulata skuri. Issejdu li jien ma nħobbix bil-konfettura, ta' mhux il-konfettura, imma ta' ċikkulata ma tistux tevitaw, ta' ċikkulata. Jgħidu lix li ma tpoġġux il-buttuni ta' ċikkulata fiha. U taħlita tal-ewsijiet tagħmel tajjeb ukoll. Hawnhekk għandi l-pistaċċi, għandi l-prinjol, għandi l-lews, il-ġellews u ftit ukoll. Anacardio. Tiftakara tal-anacardio? Anacardio. Min kienu anacardio? Anacardio kienu? Min kienu anacardio? Xi ħbib tiegħek? Le, darba bdejt serbi u għamintaw.
Ma nafni fejġ. Anacardio, viva. Il-cashew nuts, l-anacardio. Anacardio, għaw. L-isem ta' dar, l-isem ta' dar. Anacardio. Ma li, ma la' interpretaħħa bħala. Anna u l-ukardio. Anna u l-ukardio. Anna u l-ukardio. Anna u l-ukardio. Anacardio. Il-krema tal-butir l-esta, pratikament kull ma' nkunet namil. Għalli jissa naħseb inti, mista kuxi. Jek jajdu. Mela, jien pratikament kull ma' nkunet namil naqqa din it-taħlita fl-imkien mal-krema tal-butir u l-iskuma u nifurmaw il-prinjolata tagħna. Għalli mbagħad nimlew il-kannoli fl-imkien u nżejru anke l-prinjolata. Fidejk, John. Fidejja, mela. Min iħobb in-nachos. Normalment nikluhom ma' cheese sauce, però din id-darba ser nagħmlu cheese sauce naqra iktar rikka. Li ser nużaw il-ġbejniet li huma żewġ tipi ta' ġobon. Mhux żewġ, żewġ tipi għax għandna tal-bżar u l-ġbejna bajda f'dal-każ. Huwa tip ta' ġobon vera versatili u vera nħobb nużah ma' ħafna mir-riċetti li nuża kif tafu. Mela, nippruvaw niftħuha. Li ser nagħmlu pratikament ħanispjegalkom se jsir. Ser inħobbu l-ġobnijiet u ser nagħmlu bexamella bajda. U ser nżidu l-ġobnijiet magħha biex ikonna tip ta' fondu tal-ġobon. Mela, li ser nagħmlu. Bħalissa qed inħobb il-ġbejna bajda. Mussa nħokkom kollha biex nilħaq nurikom il-proċess kollu. Mela, f'dal-każ għandna ġbejna tal-bżar, issa ovvjament tista' wkoll tuża hemm ġbejnet ukoll bil-ħwawar ukoll li tista' tuża lilhom dan ovvjament gosti. Jiena ħanżom ma' basic li ser nagħmlu huwa ġobon bil-bżar. Mela. Nħokku. Ġbejn hawnhekk. Issa, kif tafu wkoll il-ġbejnet meta jkunu nexfin ikunu daqsxejn melħin ukoll, ġifieri fuq il-bżar. Noqogħdu attenti wkoll il-bżar u l-melħ noqogħdu daqsxejn attenti ma nżiduhomx apparti li jkunu minn ġol il-ġbejna. Mela. Ngħaddu minn fuq il-ħobba hekk li għamilt ħallejt ftit butir biex nagħmlu ru. Issa, nġagħlu hekk. Mela. Li ser nagħmlu kemm għandna ammont ta' butir hawnhekk għandi jisu żewġ timgħarref. Ser inżid żewġ timgħarref dqiq biex jibda jaqgħad. Ħalli nkun nistgħu nagħmlu l-bexamel. Issa importanti wkoll insajru ftit ħalli l-ewwel nett inneħħu iċ-ċapeb ta' dqiq mill-konsistenza tagħha. Kif ukoll ovvjament it-tqiq ma jiġix itjam daqshekk meta ssajru. Anzi, pjuttost li jieħu jisu toma ta' nazz biex niftehmu. Mela. Se jiena tinżid bajnejja ġifieri hawnhekk fil-forn għax il-burgers naħseb saru. Mela. Għanitfu. Nsajru ftitek. Għalissa għadu ftit likwidu, għanżidlu ftit uħra. Għalli jissa, mada, għanżidu il-ħalib ftit ftit. U nibdew naqdu il-krema. Mela. Taraw, t-tenaqat. Saġġon, ovvjament il-beċamella mbattara, kem trid tagħmilha maquda għal. Eżatt, issa jiena għalhekk nimxi wkoll bil-fil biex nara wkoll għax peress li wara l-ħalib ser nitfgħu il-ġobon ukoll ser jagħti dik il-konsistenza. U inti għax-servija fuq il-nachos. Fuq il-nachos, eżatt. L-importanti li ma tkunx maħlula ħafna nkella tinżel kollha fil-qiegħ u jisara fil-nachos. Ekku. Mela, wara li għamilna da, ħanżidu l-ħalib ftit-ftit. Mela. Issa jekk ovvjament għal raġunijiet ta' ħin jiena hawnhekk qed naġġi ftit kif ikun tiegħek minuta jew tnejn oħra jien kollu tħawduha fl-istess ħin. Mela. Mela issa pratikament nibdew inżidu l-ħalib ftit ftit. U ovvjament tibda taqdilna l-bexamella. Għall-ewwel għall-bidu ovvjament ħajitfarkilna xi ftit, però
tinkwitaw xejn ibqgħu ħawdu bil-mod. Imbagħad wara flok nużaw l-spun aw l-marfa kif qed nuża jien, ser nużaw il-wisk ukoll ħalli naħħu ċertu lamps li jistgħu jkollna fit-taħlita. Nibqgħu nsajru ftit ftit. Nipprova naġġel ħalli nurikom il-proċess kollu. Issa pratikament li ser nagħmel nkompli nħawwet aw. Mela. Hekk qed taqdilna. Li ser nagħmel issa għax il-ħin kontra tiegħi. Mela, x'in taraw li fetħetta li baxxula għaliex inkella naħarquh. Issa x'in taraw li għandkom konsistenza għal din, kif għattilkom issa flok din ħanuża l-wisk biex inneħħu dawk il-lamps li hemm ġewwa. Ser inżid il-ġobon. Nkompli inħawwad sakemm jinħal kollu. Issa aktar tard nurikom eżatt kif saret il-konsistenza tagħha. Ngħaddu għal Nil. Fidej ja ħabib tiegħi. Fidejk. Mela jiena għaddej hawnhekk tfajt ftit patata imqatta kubi kif ngħidu jiena u sieħbi. Però għattieni riċetta dik hija. Serattant naqbad naqra koriander frisk ħanqattaw fin. Tajjeb, ħanżidu hawnhekk għaliex dan ħanservih tajjeb mat-tiġieġ li għandi fil-forn ta' sweet paprika. Mela ħanuża double cream. Tajjeb, kiesa importanti ħanżid double cream hemmhekk. Għara kemm ħanamlu mal-għarda s-sos għal-mijaw. Għanħok daqxej lumi. Dejjem bħal ma nejdulkom l-isfar biss, jibqgħu ġdieħli fuq l-abjad. U għanżidlu issa il-meraq tal-lumi, għanneħi ftit iż-żerrija. Ekku, u nħawduh fl-istess ħin. Praticament ħankun qed nagħmel sour cream. Ekku. Għawdu ftit u naraw kif abra katabra jaqat. Faċli? Faċli immens. Mela, dik is-sour cream ħed tħol fil-friġġ illi xi mbagħad ħanservija fuq it-tiġi stess. Għandi hawnhekk ir-ros sar eżatti, għandi s-salvja, naqda l-weraq l-istess. Ħanqatta tiż-żgħira u wkoll hawnhekk għandi dan reċipjent li fih in-nazz infarrak. Praticament issa jekk tridu tagħmlu tip ta' pesto tam titfoħġu xi blender u dawru kollox daqqa. Jiena m'għamil ċekk. Għandi dik il-larinġ ħanneħja minn hemm issa. Għandi biċċa u tnejn. U għandi anke l-weraq tarra nistgħu neħuhom billess minn hemmhekk. Xogħol magħmluh. U issa tgħid dan ukoll ħanneħih minn fuq in-nar. Titlu s-salvja. Ħanżidlu in-nazz miegħu wkoll. U dak les biex inservu. Taf xi mur tajjeb da miegħu wkoll, forsi jkollkom xi mascarpone u xi cream cheese. Però jien ma żidlux għaliex naf biċċert li malli ħanżid ħanservi diġà fuq b'dak is-sour cream. Ovvjament, is-sour cream ħadd terġa' tgħid ħajinżel u jitħallat mar-ross ukoll. Mela, dak inneħħuh minnhom s'nagħmlu hemmhekk. Fej ma jtellifx. Issa, għanna taġen u jħed, nejn, tlieta. ċan għamlu, ħajdukom ċan għamlu. Għanna xuftit, namlu ftit spazju. U nibdew riċetta oħra. Għandi ftit spinaċi. Għandi biċċa qara ħamra. Għandi biċċtej salamun. Hawnhekk għandi taġen għaddej jisħon ġmielu. Ajjeb. Ekku. Għanżid ftit żejt hemmhekk. Meċċi ħsew, għaliex marriċ li teħilli. Ekku, għon skont iż-żejt taħdu mhux daqshekk sun xi tindunaw skont kemm ikun qed jiġri fuq it-taġen. Mela ħanollu naqra oħra. Tajjeb, għandi l-qara ħamra ħanibda nqattaħħa, neħilha l-qoxra. Ekku,
nqattaħha l-istess kubi kubi, nqattaħha l-istess sib li għandi l-patata għaw għaddejja tali. Taġen għaddej jisħon, nara li huwa l-iktar oli possibbli. Għaliex ħanqalliha bil-ewwel fil-żejt taż-żebbuġa, kemm baxxulu. Ħejjeb wisq mela. Ġod taġen dirett, li mhux ħanqalliha bħal patata. Il-patata iva għandha bżonn titgħallem, imma l-qara ħamra m'hemmx għalfejle. Magħha għandi bżaru. Li ħanqattaq l-istess daqs ukoll. Praticament il-bżaru ftit li xejn iddum iktar mill-qara ħamra biex issir, la darba mqatta dak id-daqs ovvjament. Jekk ħatqattawha xi kubi daqsiex, tippretendux li jsir kollox l-istess ħin, ovvjament. Mela patata sa tgħid saret. F'dak il-każ nagħluha minn hawn. Għanżiduwa u koll mal-qara ħamra. Għamma jidilkom, iż-żejt ta' z-żebbuġa jgħin ħafna jisir, iddum ħafna meħu kolur. Pero, jekk tridu li jieħu kolur, dejjem trid tgħinuha bil-butir. Mela, nduħ il-butir hemmhekk biex jgħin jieħu kolur, ħanżidu bżaru u fl-aħħar fl-aħħar ħanżidu wkoll l-ispinaċi. Però l-ewwel nagħti kulur il-doħxejjex kollha. Bżaru melħ importanti. U fuq dik il-grilja, fuq dik it-taġen, anzi skużawni, ħanibda nsajjar is-salamun ukoll. La darba s-salamun isir, ħangerbuh fil-Parma hemm, però issa nurikom. Riklami. Law. Il-kannoli saru, kesħu, lajnijom il-forma, bħal-metta raw. Aswieħed ma kisirna l-importanti, ikolkom il-forma nadifa dil-kazajra, zejt ħafifa b'nepkin, jon kella tużaw dak l-spray non-stick u ma tkom inkwitta xej. Li qed nagħmel, issa qed naqbad ix-xifer tagħhom. Għamilt karta fuq id-drej u qed dejjem imbillulhom ftit żgħira x-xifer. Ħalli mbagħad il-krema li dawibna fuq in-nar l-ewwel flimkien, dik il-krema li dawibna ma' ċikkulata. Ħallejnija tiksaħ fil-friġġ qabel inżida mal-krema friska li għandi mtella u mbagħad meta niġi biex inservi nkun nista' nimla dawn il-kannoli b'dik il-krema. Issa fuqna l-oħra tal-lemin tiegħi iktar li l-hemm għandna dik il-prinjolata li għedtilkom taċ-ċikkulata. Idealment meta tagħmlu prinjolata tħalluha tinxef daqsxejn. Jiena li għamilt ovvjament kelli niffurmaha bidejja billi biex ħloqt il-forma tradizzjonali tal-prinjolata, dik il-forma ta' kon, montagna żgħira, x'taqbad issejħilha. Pratikament, bnejt il-forma tal-prinjolata qiegħda raffa u ħallejtha raffa apposta għaliex li kun qed nagħmel, ħanqa ftit minn idejha anzi ħalli nurikom. Fadal li minuta kollox kemm nispjegalkom bejn u tork b'sen żejjina. Hawnhekk għandi iċ-ċikkulata li ħallejtha tiksa ftit żgħira. U l-ħankun qed nagħmlu nibda nferra ċ-ċikkulata minn fuq għall-isfel u nħallija taqa' b'mod naturali. Min issa niffizza biex inżejjina. Ħanħajlija taqa' b'mod naturali. Issa mbagħad li mbulaw inżejnuha b'ħelu bid-dekorazzjonijiet l-oħrajn li għandu quddiemi. F'dal-każ hawnhekk għandi ċ-ċirasa, għandi wkoll il-lews, għandi l-buttuni taċ-ċikkulata bajda u l-buttuni taċ-ċikkulata skura. Pratikament, fadal li ħina t-tiżjin, ħanqot nil-abdaq xejna unek biex l-esti il-dixis li l-lum għazilt nil-preparalkom, għamma ħanħalli fidej ġuħan emmek, ħalli kom fil-spiegalkom u kol. Mela, wara li ħallejtkom l-ewel konnet insajru it-ċisos, li għamilna tellajna t-temperatura u ħallejnija t-baqba għal jissu żewġ minuti sakem il-konsistenza kienet dik li nixtiqu aħna li hija din qisha krema hekk. Xint fejn għannar zitt żewġ kuċċarini, żewġ imgħarref skużawni ta' ċisos. Ħalli
Intu għadak il-kulur u dik il-naqra iktar ta' ġobon, il-toma ta' ġobon. Issa li ser namlu, ħanqatta bżar u aħmar, ħanqatta u kubi żgħar, ħalli jinżejnu il-wiċċ tagħna ċew sbieħ. Nistgħu nibdew nurikom se nagħmel pratikament. Issa nifirxu n-naċċaw sfuq. Li ser nagħmlu issa għandna wkoll għandna l-ħalapinos biex nużawhom għat-topping. Fl-aħħar li se nażawhom ukoll mal-red pepper. Issa kull ma ser nagħmel ser inferrex ftit ġobon fuq. Mela. Issa res li il nistenna ftita, qdet ftita xi ovvjament il-konsistenza xi tibda tiksaħ ħa terġa' taqgħad. Nitfgħu il-ġobon fuq. Issa jiena in the meantime ħankompli nqatta il-bżar aħmar u ħanżejjen ukoll kif għadtilkom bil-ħalapinos biex nurikom il-platt fl-aħħar kif inhu. Ngħaddu għall-Nil? Iva, mela. Fidejk. Jien għandi s-salamun hawnhekk imdawwar diġà fil-Parma hemm. Dit taħlita taħxejjex. Aw lessa tajt raqxej u koll. Rosemary maħħa. Għantija ftit sejra zejta s-sebbuċa. U għandi il-weraq tal-ispinaċi. Dik kull ma jrid. Taħliba waħda ħafifa. U taqsek. Issa hawnhekk għandi il-butir. Użajt l-istess saġen. Ħaġa importanti ħafna. Jiġifieri, qatt għandi hemmhekk it-tomiet tas-salamun. Fajt it-tew, realment inħalli iktar ħin it-tew, inħalli iktar jintreħa. Però l-importanti huwa li nara l-butir isir li fil-kanella, mhux inħara, isir li xej fil-kanella. U mbagħad inti l-imbit ħanżidu wkoll ftit it-krema. Li ħanagħmel ukoll fl-aħħar ħanżidlu. Intu ħanħawdu raqxej. Issa jmur tajjeb, ikolkom forsi xi ftit garlic butter, imur tajjeb jiena ħantih butir. Normali ħantih dik in-nob oħra butir. Ukoll ħantih isfar ta' bajda. U l-ħajġini ħafna iktar riċċ bħala sos. Mela, is-salamun għadni ma tfajtux fil-forn, salamun mhux ħajħod li ħin. Pratikament kważi ġa msajjar kif nixtiequ jiena kull ma rrid nagħti skorċa tajjeb. Araw kemm jiġi ileq, kemm jiġi sabiħ kulur is-sos b'dal-mod. Tajjeb ħobnu lilkom daw tip ta' sosis kif titħin. Dejjem tieħdu vantaġġ mill-mera u mit-tomit li joħroġilna l-laħam stess, tajjeb u kun qed tużaw anki tomit pjuttost naturali. Mela, dalġu l-forn, għat-toqlija hawnhekk lesta, kemm noħroġ it-tiġieġ u daħt is-salamun. Riklami u nagħlqu. Zom, ħudu paċenzi għed faw reklami uħor, jow għaraw xħat għamlu xdadu jilan bieċi rasa, għaxan kella il-bilanċ. Għaliet. U s-sektori ta' Pisa għaddum titfallu l-emmolaw. Għalje pijat, għalje. Kont il-pjanta tal-infrastructure Malta tal-miepan, kellek toħroġ li ħażejna l-montanja. Infrastructure Malta, ġoni din naxamil ħabib ta' għana. Ra stratta, mela. Għanna il-burgers li għamilna ta' chicken bil-panura tal-cornflakes, mimlejnijom bil-ġobon u tfajnijom fil-forn. Kif ukoll għamilna naqradna ċows bil-ġobon, bil-ċisos, bil-ġbejnit tal-bżar u l-ġbejna bajda. Prose, dak xi ħaġa biex hekk snack rafn biex niftehmu. Mbagħad jiena mor tal dak it-tiġieġ hemmhekk, għamilt it-tiġieġ ejja fuq dak ir-ross bis-salvja u l-larinġ u servej dak it-tiġieġ bis-sour cream fuqha u naħa l-oħra is-salamun imdawwar fil-Parma hemm għamilt dik it-taħlita ta' ħamra patata, bżar aħmar u spinaċi.
Però sos għamiltum bat bil-lumi l-isfar tal-bajd u kol ptit krema. U inti għabil tijera, kiet torretta hemm. Torretta. Torretta u l-bjen. Ara ma taddilix bizzuffjet il-prinjolata tijaj? Mela, din hija verżjoni naħseb iktar għall-kbardi tal-prinjolata. Għal dawk in-nies li vera jħobbu ċikkulata, ovvjament, tidu tħallwa tinxef naqra mbagħad twakkissja ċikkulata sewwa, però toġobni li tkun b'mod raffek, ma tkunx irfinuta. Wara kollox minn il-karnival u żmien. Ekku, u dik ovvjament iktar ma jgħaddi ħin iktar toqgħod u. Iva, ngħid fil-fatt li xkuma u l-buttercream irdu jaqdu u prattikament tkun iktar faċli għalikom li żejnuha, però toġobni li tħallu hekk b'dak il-mod raff. M'hemmx għalfejn iżidu għal xkuma fuq il-bar kif tradizzjonalment nagħmlu dik taċ-ċikkulata, imma żittaw ukoll ftit miċ-ċokolate mousse illi jiena hawnhekk imlejt il-kannoli li għamilna taċ-ċikkulata wkoll illum prattikament żewġ riċetti taċ-ċikkulata ngħad jgħid kannoli taċ-ċikkulata bil-mousse taċ-ċikkulata. Very good. Chocolate ħan ispiċċaw ix-xogħol. Bib tagħna bħal dejjem repetizzjoni rajt ta' ġimgħa fis-seba' ta' filgħaxija fuq TVM 2. Tajjeb. Nuna aħna serata nerġgħu narawkom. Is-sibt li ġej. Ciao ciao. Ciao ciao.